Xandira live minn One Complex dinija l-aħħar parti tal-programm Komplimenti illum miegħi Leontin. U fl-aħħar parti illum se naqqakom ma' żewġ parteċipanti oħra mis-47 edizzjoni tal-Festival Lanja tal-Poplu. Iżda qabel xejn fakkarkom fuq il-paġna ta' Facebook tajjeb biex titlu fiċ-ċans li tkunu finalisti u anke rebbieħa forsi l-ġimgħa d-dieħla ta' rigal meta intom tiktbu is-sentenza kollha ta' dawk it-tliet frażijiet li tkunu rajtu matul il-programm kollu. Mela, ħdejja għandi lil Kelsey Bellante, merħba Kelsey, l-ewwel darba li qed niltaqgħu illum, għandi pjaċir, u għandi lil Christian Harding, mhux l-ewwel darba li qegħdin niltaqgħu u għandi pjaċir xorta waħda. Żewġ vuċijiet mill-isbaħ fil-fatt kif tħallna trom intom iskom tagħmlu duett sewwa. Mhux vera? Mela għaliex le, kollox huwa possibbli. Kelsey, il-kanzunetta tiegħek jisimha Għadu ma sarx, kitba u mużika u kliem tal-On Kirkop. Tajdilna xi ħaġa fuqha? Il-kanzunetta hija daqsxejn differenti mill-istil li mmur is-soltu, ħafna nies forsi jafuni li nagħmel daqsxejn ta' pop u R&B. Iva. Però xi kultant ninsa li kapaċi nagħmel ballad ukoll, allura meta noħloq kanzunetta ballad toħroġ iktar bil-fil. Il-kanzunetta Għadu ma sarx hija kanzunetta ħafna qrib ta' qalbi, fiha ħafna emozzjoni wkoll. U nemmen li ħatmis ħafna qlub ta' nies ukoll. Proset, tajjeb ħafna. Imnaħa tiegħek, Christian, il-baħ u jien. Klimu mużika tal-kuġini, mhux vera. Natasha u Charlene Grima, insellmulhom ħafna. Ili ftit ma narhom, kantanti bravi wkoll u di darba però huma l-kompożitur u l-awtur tal-kanzunetta tiegħek, il-Baħħujien, x'tajdilna fuqha, Christian? Il-Baħħujien ifhem hija song rock ballad. Propjament kienet ballad iktar milli rock, u mbagħad ovvjament once li tibda taħdem fuq il-production. Tajtu naqra frok. Eżattament, naqra live guitars u dak l-istil. Il-kanzunetta fimni titratta dwar, fil-verità titratta dwar is-suwiċidju. Però suwiċidju partikolarment fuq l-irġiel. Il-fatt huwa li saru ħafna suwiċidji speċjalment dal-aħħar fuq l-irġiel. Sfortunatament. Unħossu Natasha ħasset illi kien hemm bżonn iktar awareness biex forsi dan is-suġġett fir-rigward jiġi diskuss. Kien hemm diversi esperjenzi ta' nies li anke tkellmet ukoll ma' xi nies illi mbagħad ovvjament biex tibda toħroġ l-idejat għal dan is-suġġett. Qed tifhem, però suġġett b'saħħtu ħafna. Li anka jiena fl-opinjoni tiegħi inħoss għalhekk qabilt illi nagħmlu din is-song, qabilt illi għandu jiġi iktar għarfien fuq dat topic. Proset, mela hemmhekk għalissa tajnihom introduzzjoni tas-silta li se tkunu qed tirrappreżentaw tajjeb, però issa ħanaddu nagħmlu logħba magħkom u mbagħad wara insemmaw il-kanzunetta lit-telespettaturi. Tajjeb, Christian, inti importek nibda l-logħba ma' Kelsey jekk jogħġbok. Ġentlhom. Xaħat fetaħ li l-bib, għattara għataw ġentlom, kont edda ximkien xaħanut, għadċeħlew, ma tanċ għadek issir minn nisib niftaħlek il-bib. Mela, Kelsey u Christian, sa tkun qed tidher raddina bin-numri fuqa, intom kif tibda d-dur tajdula iqaf, nibda ma' Kelsey sewwadna l-ewwel, mbagħad ma dak in-numru hemm mistoqsija bbinata. Tajjeb? Tlaqna mela naraw ir-raddina. Titwaqqafa inti Kelsey ta'? Stop. 11. Kemm il-darba għamilt it-test tas-sewqan biex għaddejt? Darba. Kemm inti brava. Kollha bravi il-mistednin li jkollna hawnhekk. Tajb, għandek 5 minuti taf daw il-mistoqsijiet. Terġa' twaqqafilna kjoġbok. Stop. 13. Li kellek tbiddel xi ħaġa fik innifsek, xi tbiddel? Li nkun iktar fil-ħin, għax jaff ndum il-lesti, allura nkun iktar fil-ħin. Illum fil-ħin kienet tajjeb. Ma xillum il-ġurnata off-tijaj, ta' għalek. Għax istoltu kollox gazdawn. Issa kienu l-laħħa ek niprofana. Mistoqsija. Stop. Id-9. L-isbaħ vaganza li kellek f'ħajtek. Sissa naħseb Dubai. Mordi Dubai u kienet waħda mill-isbaħ esperienzi. Kantajt ukoll hemmhekk, ġifieri kienet ħaġa
maraviljuża imma anke bħala pajjiż. Xi ħaġa tal-bliħ. Post futuristiku qisu nistħajlu x'vera. Qegħdin ħafna aktar il-qudiem. L-indafa d-disciplina vera, meravilja dak il-post. Mistoqsija oħra. Stop. 13. Diġà ħarġitinna, nerġgħu ndawruha. Stop. 10. Pajjiż di darba li qatt ma żort u tixtieq iżżur. Bali nixtieq imur ħafna. Qatt ma mort u nixtieq imur hija. Eżotiku. Jogħġobni dak il-baħar, silenzju l-paċi. Xi ħaġa aktar relax. Xi pjaċir. Nawguralek li tmur xi darba mela Kelsi. Numru ieħor. Stop. 12 da. Għażel avventura minn dawn. Bungee jumping, skydiving, jew titla fuq il-muntanja Kilimanjaro. Skydiving. Bis-serjetà? Anka Kristina għalek il-laħwa. Avventuruża, Hija nixtieq nagħmilha. Ma naħsibx li tkun faċli għax narahom ngħid ma kif nixtieq. Imma hija naħseb esperjenza sabiħa ħafna. Ma tibżax mill-loli mela żgur. Le nħobb ħafna rajds jiena. Iktar ma jkunu floli u jitqerbu hekk. Iktar nuhu pjaċir. Wow, okej. 2 minuti u ftit oħra iktar mistoqsijiet. Stop. Il-11 ħamru fuq il-11. Le, diġa ħarġet u anka 11 u 12 ħarġu. L-istess biċċa tal-dar. Iva. Ma l-istess akwati jettaqat ir-raddina. 13. Erġa' raddina. Waqqafa. Stop. 2. Li kieku kellek tispiċċa fuq gżira waħdek u tista' tieħu biss 3 affarijiet miegħek x'tieħu? Mobile. 3 affarijiet. Mobile. Mbagħad jekk tinqatalek il-batterija. Ejja vera. Minn dakem. X'issa nieħu? Ma tantx inqalab dawn l-affarijiet tajjeb. Ejja, gżira waħdek. Il-mobile għandu jibqa' dej biċ-ċarġ. Eżatt, ma jispiċċaqat. Il-mobile. Forsi xi backpack biex jinaqas essentials. Ilma per eżempju, biex u xi ħaġa tal-ikel u kieku naqsobtu jiena. Tajjeb, mela Kelsi ħanwaqfu għax il-ħin għaddej mir-raddina tajjeb, però ħanistiednek sabiex issemmanna il-kanzunetta tiegħek. Sinjuri, għalikom din hija Kelsi Bellanti. Niftakar dejjem naf li niġriħdejk, kif nkun sena għaddejjem li l-ek sibt fi viċin. Tatini dejk, kem ċajiet sambi ġaw madwarna tul il-lejl, inti nexxilek tipproteġi li minn dak it-lam. Bija fidejk, kont għadni tifla u bek ma X'fisser il-klim għaddu ma sarx bħalħalli li nħrabna fid-dlam tal-lejl Għalli f'lejli ma ħadxejn miegħek mid-dar Iġġebbet fija l-assat ħal tagħmel rapport Bidejk iżdom xoftejk waqt li demmi ċarċar bil-mot il-mot Bil-ħnina tlabtom sabiex jiproteġuk Għaxan dan kollu iżjed ma tiflax Staqsejt jekk il-bot minna jistawx għal kollox jizommuħ Iżda għalulek li rejata dum ma sarx
nejxu f'biża lejl u nar jivvendikana sus warajna fejn l-abuż beda jmur Mal-ħażin għall-ar kont għadni tifla u bik ma fimx kif missieri stess seta jasal sawn bħal żewġ ħabsin infilna tnejn id-dar li fal-bżonn wiċċna ma xrifniex minn hawn mhux l-ewwel darba l-assat ħaltam il-rapport bidejk ma' wiċċek waqt li dmuħi ċarċar bil-mod il-mod saqsejt jekk il-bot minna jistgħux għal kollox jżommu iżda kellek tistenna fuq minn sentejn biex jistemma l-każ mill-iskola ġabruni u qaluli li missieri weġġak u qatt ma nista' nerġa' narak kont għadni tifla u bik ma fimx kif is-sistema fallit u wasalna sawn spiċċajt il-tiemat li f'dak kollu li kont naf biex sar xi ħaġa kellu jifridna l-dejjem minn xulxin ma' l-ħniena kont labtom sabiex jipproteġuk kif ir-rejat kien għadu ma sarx U minn Kelsey naddu issa għal Christian Harding. Christian mija kandilloba u kol tajjeb tar-raddina. Ara ħanibdew. 5 minuti għalik. Ġili li raddina. Vera. Ġirraddin. Xtajtu, isma jina najt, u kol. Tija raddina, titwaqqafinna meta tibda d-du. Mela, stop. Ħarbidinna. El-qeder raddina. Emmi, numru 1, ta' marvuliet. Malim kantant jo kantanta tixtieq tagħmel duett. Ara naqra l-ewwel għatlek kombinazzjoni. Eżatt. Kieku vera jirnexxi Michael Bublé. Oh, xi ġmiel. Michael Bublé. Kemm l-istil, kemm l-image. Kanzunetta favorita tiegħu hekk? Home ta' Michael Bublé. Xi ġmiel. Mela. Jalla. Stop. Min jaf? Never say never. 7. L-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek. Kemm kelli. M'għandix wieħed, issa tant kelli. Li ħafna. L-aktar moment imbarazzanti. L-aktar wieħed. U waħda ta' wara l-baħar kienet di. Ta' wara l-baħar kienet, isma' dana jaraħ kulħadd. Lo tibżax kulħadd tagħmilha probabbli xi darba. Dak darba minnhom konna ġejjin mill-baħar u qed niċċajta maż-żgħir. U għet najdlu għandi zaqqitu ġani u taf inti. Ok. U naqsek sem minn Tajjeb, dak kien il-moment imbarazzanti ta' Christian. U ngħaddu għal numru ieħor. Stop. Il-numru 5. X'ti preferi, Christian? Tikol jew is-sajjar? It-tnejn inħobbhom. Vera? It-tnejn inħobbhom l-ikel. Però nsajjar. Tara ħija. Għandi passjoni kbira t-tisir. Mux tħobb is-sajjar l-aktar hekk, tajdan huwa il-platt tiegħi. Kemm li ma nagħmilha tħajjarni, il-lażanja. Mela, stop. L-aħħar mistoqsija għalik, dik Christian għax il-ħin. Għallek iqaf misraddina. L-lum ir-raddina naqra jew sħanet tagħmel bija probabbli ma ntix tort sewwa. Ħana rawk naqra raddina. Orina daqsxejn fejn. Emmi. Waqafinna. In-numru 1 daġġa ħareġ. Nerġgħu ndawru jekk jogħġbok raddina. And stop. In-numru 2.
li kieku kellek tispiċċa fuq gżira waħdek u tista' tieħu biss tliet affarijiet miegħek xtieħu. Ħarġet lil Kelsi wkoll. L-ewwel ħaġa li nieħu miegħi żgur daw il-flick knives. Daw li jkunu multi-purpose. Tajba di, kara, bravo. Kiwa, xina nħobna survival mode. Intelligenti, survival u hekk. Umbagħad l-options l-oħra fimni forsi ħaġa tal-ikel xi darba jispiċċa. Ma laqas ikollok biex tibda. Eżatt, mobile ma nuħux żgur. Hekk naħseb. La mobile la laptop. Probabbli laqas connection ma jkun. Xejn ma nieħu miegħi, aġġeġġi hekk xejn. U taf x'nieħu forsi l-iktar xi tazza. Tazza? Ejwa, tazza, insomma nispiċċa mal-waħda jien. Interessanti. Tajjeb, Kristjan, ħadd pjaċir ukoll l-intervista miegħek ukoll. Telespettaturi wkoll. U issa wasal il-ħin li nsemmawlhom il-kanzunetta tiegħek hux vera. Sinjuri, dan għalikom huwa Christian Harding. kull kantunira inħares l-isfel minn ġod it-tieqa bintu li fl-art mixħud fuq bankina forsi għal ruħi kunem ftit ħnina min jaf li kiku sibt il-wens f'għajnejn li joffru kien biex ħajti tagħmel sens min jaf li kiku dan id-dmuħ inixxef sewa l-ħsus li jinfdu l-qalb bħal-mus nimxi mitluf waħdi ġol-foresta issa qed jidlam ninsab immezza nifsi maqtuħ ibsa wisq dil-pina barriħ nixxejjer mingħajr indima min jaf li kieku sibt il-wens f'għajnejn li joffru kien biex ħajti tagħmel sens min jaf li kieku dan id-dmuħ inixxef sewa l-ħsus li jifdu l-qalb bħal-mus يفهمني ما يفهمني Leontin tixtieq tirringrazzja